F'Ottubru l-qat reġa' naqas u kien kwart inqas minn dak li kellu l-pajjiż meta faqqet il-pandemija. Statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li matul ix-xahar li għadda n-numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 1254. Meta mqabbel ma' Ottubru ta' sena ilu il-qat naqas b'1860 u meta mqabbel ma' xahar qabel din is-sena stess il-qat naqas bi kważi mitruħ. L-istatistika tal-NSO tinnota b'mod notevoli tnaqqis enormi fin-numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol f'kull kategorija ta' età minn Ottubru ta' sena ilu għal Ottubru ta' din is-sena. Pereżempju n-nies jirreġistraw għax-xogħol li jgħoddu bejn il-25 u 29 sena naqsu bi kważi 4 darbiet minn 331 għal 86. Il-numru ta' nies qiegħda bejn it-30 u l-44 sena wkoll naqsu bi kważi 3 darbiet minn 1001 għal 362. Il-numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol li jgħoddu 45 sena jew aktar naqsu bi qrib id-darbtejn u nofs minn 1314 għal 579. Il-qatt fost l-irġiel minn Ottubru tal-2020 għal Ottubru tal-2021 naqas b'1100 filwaqt li fost in-nisa n-numru ta' persuni qiegħda naqas b'760. In-nies jirreġistraw għax-xogħol għal inqas minn 21 ġimgħa wkoll naqsu b'aktar minn nofs minn 1415 għal 672. Dawk li ilhom jirreġistraw ma' Jobs Plus għal bejn 21 ġimgħa u sena naqsu mbagħad b'mod impressjonanti minn 1001 għal 177. F'Malta issa l-qatt ilu jonqos b'mod konsekuttiv għal 17-il xahar. Intant brabta ma' dawn iċ-ċifri pożittivi fuq is-settur tax-xogħol f'pajjiżna waqt pandemija, fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela qal ukoll il-qatt f'pajjiżna llum huwa 6 darbiet inqas minn Marzu tal-2013.